Il-kap nazzjonalista Alex Borg ħassar laqgħa importanti li kien se jkollu mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Raffaele Fitto. Dan żvelatu l-gazzetta It-Torċa fis-sfond li fl-aħħar jiem Fitto għamel żjara f'pajjiżna għal diskussjonijiet dwar il-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea u l-fondi Ewropej. Il-programm tal-Viċi President kien jinkludi laqgħa fil-bini tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea fil-Belt Valletta bejn il-kap tal-Oppożizzjoni u Fitto stess. Iżda ftit tal-ħin qabel ma kellha ssir, Alex Borg ħassar din il-laqgħa. Fiż-żjara li għamel Fitto żar numru ta' proġetti li twettqu b'investiment ta' fondi Ewropej. Fosthom dak tat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija, il-Konkatedral ta' San Ġwan fost ħafna oħrajn. Hawnhekk huwa kien istqar kif il-proġetti li qed iwettaq pajjiżna huma frott tal-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea u jindikaw l-investiment taqli tal-fondi Ewropej minn pajjiżna. Sa din it-tant wara li Borg ħassar din il-laqgħa, l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Peter Aġus kien pront jaħtaf l-opportunità biex jattakka lil Malta anke dwar it-tħaddim tal-fondi Ewropej. Aġus flimkien ma' sħabu mill-grupp tal-EPP użaw żjara li saret ma' delegazzjoni tal-Parlament Ewropew biex jagħmlu stqarrijiet negattivi kontra Malta.